Il-vot qawwi fil-Parlament Ewropew kontra l-bejħ ta' ċittadinanza Maltija u Ewropea kien iċ-ċentru ta' diskussjoni u fil-qofol tal-aħbarijiet f'pajjiżna fl-aħħar jiem. Dan fil-waqt li ġurnali barranin baqgħu jikkritikaw l-iskema u l-fatt li l-Gvern qed jinsisti li jibqa' dej bil-bejħ ta' ċittadinanza. Minkejja li riżoluzzjoni għaddiet b'560 vot favur u 22 biss kontra b'90% tal-Parlament Ewropew jivvota kontra l-iskema ta' Muscat, it-tweġiba tal-Prim Ministru Malti kienet li l-vot ġie nnutat iżda l-Gvern se jibqa' dej u mhux se jirtira l-iskema tal-bejħ ta' ċittadinanza. Fid-dawl ta' dan l-istazzjon staqsa lin-nies jekk jaħsbux li wara l-vot qawwi tal-ħamis li għadda fil-Parlament Ewropew, il-Gvern għandu jwaqqaf l-iskema tal-bejħ ta' ċittadinanza. Jiena li kien għalija iwaqqaf kollox. Iva. Naħseb għandu jikkonsidra u xi ħaġa. Jidher li għandu jieqaf u jara daqsxejn waħda jirranġaw sitwazzjoni. Poplu żejru wisq aħna biex innaħdu ma' dawn in-nazzjoni il-kbar bħal Ġermanja u Franza. Ma jistax irridu naqblu bejnietna, almenu naqblu bejnietna. Iva, naqbel li jkun waqqafa. Jiena naqbel magħha imma skont kif għax m'għandniex informazzjoni sa tkun din il-beħ ta' ċittadinanza, għad m'għandniex informazzjoni eżatt, alla ma nistax nikkummentaw. Qed tifhem, però jekk kienu għal-ġitt tal-pajjiż iva naqbel magħha. Ma kienx imniżla fil-programm elettorali. U Malta mixti għada, da misluf għalih għal 5 snin. U ma jistax jibjaħ l-affarijiet kif jaħsibhom hu. Għalija daqsxejn superf, mhux daqsxejn ħafna. Law għandu l-maġġoranza jista' jibqa' sejjer biha. Le, għandu jirriżenja mhux iwaqqaf il-skema għalija jien. Issa mbagħad jekk iħoss li qed imexxi tajjeb, in-nies lilu f'daw, m'hemmx tagħmel. Skont dak il-vot naħseb jien għandu jagħti kasu sew. Barra minn hekk ħafna mill-Maltin hu. Issa x'għandu f'moħħu wara din ma nafux hu. Jista' jkun hemm affarijiet tajba u jista' jkun hemm affarijiet żiena hu. Naħseb li għandu jwaqqafha. Għax hawn ħafna nies li qegħdin jikkwetaw. Naħseb minħabba l-nies qed jinkwetaw, naħseb li għandu jwaqqafha. Dawn il-kummenti jkomplu mal-appelli li saru immedjatament wara dan il-vot biex il-Gvern jew jirtira l-iskema inkella jfittex kunsens dwarha. Appelli mill-Oppożizzjoni, mill-imsieħba soċjali li reġgħu tkellmu f'dan is-sens u ovvjament mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Kummissjoni u anke l-membri tal-Parlament. Jispikka fuq kollox l-appell tal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Viviane Reding li waqt li ddikjarat li ċ-ċittadinanza m'għandix prezz, wissiet li l-Unjoni Ewropea tista' tieħu passi legali kontra Malta.